Vince Briffa u artist lokali, kuratur u professur fl-Università. Ukoll wieħed mill-eżibituri waqt il-Malta Biennale 2026. Ma' TVM News huwa spjega s-sinifikat wara l-pitturi tiegħu li qal huma mnebħin mill-imħabba li għandu lejn il-pajsaġġi. No, pajsaġġi interni kważi, però l-iktar ħaġa importanti naħseb fihom hija il-fatt li huma xogħol impenjattiv ħafna, kif taraw huwa xogħol kbir, żeba ħoxna ħafna li ddum ħafna biex tagħmelhom. Is-Sur Briffa rrappreżenta lil Malta bosta drabi waqt bjennali ta' pajjiżi oħra fosthom Venezja, ma naqasam ir-riċetta għal padiljun b'saħħtu. Hemm ħafna xogħol li jiġi kollu f'daqqa fl-aħħar ftit. Firri biex tella padiljun b'saħħtu u tajjeb hemm ħafna ppjanar xi jsir u naturalment ħafna xogħol li forsi ma jidirx. Vince Briffa huwa wieħed mill-5 artisti lokali li qed jeżibixxu xogħlijiet kontemporanji fil-Padiljun Nazzjonali ta' Malta Biennale 2026. Il-President tal-Biennale Mario Cutaia rikkummenta dwar is-sinifikat tal-Padiljun Nazzjonali u l-post li qed jilqgħu. Il-Padiljun Malti li qed ninawguraw illum qiegħed ġol Muża. Muża li hija iċ-ċentru, id-dar tal-Malta Biennale. Huwa jum sabiħ għax li normalment naraw padiljuni barra il-pajjiż, padiljuni Maltin barra l-pajjiż, hija xi ħaġa komuni, Venezja, Guangzhou, Londra, li ssib il-padiljun Malti ġo xi ħaġa internazzjonali, ġo pajjiżna stess, allura tik ċertu sodisfazzjon. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici diskriva lil Malta bħala oażi ta' paċi biex in-nies jiġu hawn u jiddiskutu għax qal li l-arti hija post kruċjali għat-tisħiħ tad-dibattitu u l-kooperazzjoni. Fakkar li fuq 11 il-ġimgħa waqt din l-edizzjoni tal-Malta Biennale aktar minn 130 artist minn 43 pajjiż qed jiltaqgħu biex jaqsmu kreattività, idejat u perspettivi li jkomplu jpoġġu lil Malta fuq il-mappa artistika internazzjonali.